kem toġobni d-dar tijek o Alla baħarina aw qalbi tistri aħjar sijaddel tijek min omor qalbi l-fruwa ta' dinja blaġi. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Namlu l-Quddisa votiva tal-Verġni Mqazza Marija fil-jum tas-Sibt, għax jekk il-ħadd huwa jum il-mulej, il-liturġija meta tippermetti tħalli biex is-Sibt niftakru f'din l-om li qed turina il-jum veru tal-mulej. Bis-seta ta' min qed tagħmlu dan? Bis-seta ta' Alla jew bis-seta tal-bniedem? Ejjew ħuti nilqgħu din il-kelma ta' Alla li se tixxandrilna dalgħodu waqt li nitolbu għall-intenzjoni tal-familja Powell, ejjew ħuti nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emin u billi ħallej dmirijieti, ħtijatijej bl-akbar ħtijatijej. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla missier il-ħniena, ibnek il-waħdini fuq is-salib tagħna bħala omna lill-ommu l-Mqazza Verġni Marija. Għamel li blajnuna ta' mħabbita il-Knisja tiegħek ju dejjem tikber minn jum għal ieħor fl-att wlieda tiżejjem bil-qdusija u tiġbed fiħdana il-familja kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ittra ta' San Ġuda Apostlu. Eżis, ftakru fil-ħwejjeġ li l-Apostli ta' Sidna Ġesu Kristu kienu ħabbrulkom minn qabel. Ibnu lilkom infuskom fuq il-fidi l-aktar qaddisa tagħkom. Itolbu fl-Ispiritu Santu, żommu rwieħkom fl-imħabba t'Alla, stennew il-ħniena ta' Sidna Ġesu Kristu għal-ħajja ta' dejjem. Uru ħniena ma' dawk li jadhom fid-dubju, salvawhom waħtfuhom min-nar. L-oħrajn ħennu għalihom bil-biża' waqt li tistkerħu saħansitra l-libsa imċabsa b'ġisimhom. Lil dak li għandu l-qawwa jħariskom mill-waqa' u kietkom bla teba u ferħana quddiemu is-sebħ tiegħu, lill-Alla waħdu, Salvatur tagħna, permezz ta' Ġesu Kristu Sidna, glorja, kobor, qawwa u seta' qabel kull żmien, issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla. Għalik imxenka jiena mulej Alla tiegħi. Alla tiegħi, int lilek ħerkan infittex, ruħi bilaċ għalik imxennak jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalik imxennak jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxak bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek
għalik imxennak jiena mulej Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nintela u jannilek fommi b'xuftejn ferriħa għalik imxennak jiena mulej Alla tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma ta' Kristu tammar siħa fikom, kull ma tagħmlu roddu ħajr l-Alla il-Missier permezz tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu id-dixxipli tiegħu mill-ġdid marru Ġerusalemm. Kif kien qed idur fit-tempju, resqu fuqu l-qassisin il-kbar u l-kittieba u x-xjuħ u staqsewh: Int bliema seta' qiegħed tagħmlu dan kollu? Min tajilek dis-seta biex tagħmel dan? Ġesu qalilhom: ħalli nagħmlilkom mistoqsija waħda jien. Weġbuni għalija u mbagħad ngħidilkom bliema seta' qiegħed nagħmel dan kollu. Il-magħmudija ta' Ġwanni kienet ħaġa ġejja mis-sema jew mill-bnedmin? Weġbuni. Dawk bejnhom berruhom bdew jirraġunaw u jgħidu: jekk inweġbuh mis-sema jgħidilna melax m'emmintuhx. Mela ngħidulu mill-bnedmin, huma kienu jibżgħu min-nies. Għax kulħadd kien iżommu l-Ġwanni li kien ta' bilħaq profeta. Għalhekk il-Ġesu weġbuh qalulu ma nafux. U Ġesu qalilhom: ma laqqas jien ma ngħidilkom bliema seta' qed nagħmel dan. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bil-qari tal-Vanġelu nindafu mid-dnubiet tagħna. Kemm irid ikollok fidi biex temmen li kull ma jisir f'ħajjitna huwa bil-qawwa t'Alla. Vanġelu tal-lum illi jerġa' jpoġġi madwar Ġesu il-qassisin, saċerdoti, il-Fariżej, ipoġġi madwar Ġesu il-kuntest tat-tempju fejn ħallejnieh il-bieraħ. Hemmhekk fejn ċanfarna u qal: dari ja dar it-talb u intom ara x'għamiltu? Għamiltu dar tal-ħallelin. U llum rridu jippruvawh. Għandek quddiemek nies li kienu ġejjin anke mill-grupp ta' Ġwanni l-Battista. Tinsewx, Ġwanni l-Battista kellu komunità llum verifikata anke bl-arkeoloġija. Rejb il-Baħar il-Mejjet fejn saru l-aħħar sejbiet ftit ta' snin ilu. Din il-komunità illi saħansitra kella il-kelma ta' Alla kif insta propju ftit ta' snin ilu hemmhekk ġewwa Qumran, id-Dead Sea Scrolls. U għalhekk x'inqalulu bis-saħħa ta' min, bis-saħħa ta' min. U hawnhekk tidher il-kapaċità ta' Ġesu li qed jinduna li pruvaw jitfgħuh ġo nasba ġo xibka. Allum ħanejdilkom naqa' il-magħmudija ta' Ġwanni li intom tafuh, li intom għandkom l-ispiritwalità tiegħu, intom li smajtu bih, qed jgħidilhom minn ġejja mis-sema jew mill-bnedmin. Kienu jafu li kull kejf ħajwieġbu. Ġesu rid jgħidilhom: isma' jekk kienet ġejja mis-sema għax m'emmintuhx. U jekk kienet ġejja mill-bnedmin, għalfejn bqajtu ta' toħwiden. Allura x'inġabhom darhom mal-ħajt qalulu ma nafux. Ma nafux.
F'mument minnhom Ġesu jgħidilhom la tafu intom u laqqas jien se ngħidilkom, indunajt bil-ħażen tagħkom, imma ftit il-qudiem f'wieħed mill-Vanġeli jgħid dak li qed isir bis-seba ta' Alla. X'inhu da s-seba ta' Alla? Jekk terġa' tgħid mill-għoli bil-qawwa tas-sema, Ġesu qed jagħti għalih innifsu dak li għandu missjoni mhux biss vokazzjoni, għax huwa l-midluk il-Kristu, qed jgħidilhom bis-seba ta' Alla. Is-seba ta' Alla fl-Iskrittura jfisser l-Ispirtu Santu. X'inti simgħu dik il-kelma, is-seba ta' Alla huwa l-qawwa tal-Ispirtu li ġej mill-għoli. Ejjew nkomplu din-l-Ewkaristija. Mhux biss f'Ġesu deret il-qawwa ta' Alla, għax seta' jgħid l-Ispirtu tal-mulej fuqi, ikkonsagrani. Batni nwassal b'xara tajba lill-bnedmin. Nagħti d-dawl mill-ġdid lill-omja. Is-smieħ lit-torox. Araw il-qawwa tal-Ispirtu li tsopop li jimxu. U nniedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Dini li ta' Alla. Is-seba ta' Alla, il-qawwa tal-għoli. U kien ġu għal-Madonna mhux hekk tlibset, mhux bil-qawwa tal-id tas-seba ta' Alla, l-Ispirtu tal-mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ ara l-qawwa tal-Ispirtu Santu illi issa mela anke lil Marija. Ejju nkomplu dil-qudiesa minn dan is-santwarju għażiż. Billi ma nibqgħux bħal bnedmin tal-art, kienu ġo tempju il-qassisin il-kbar, il-kittieba u x-xjuħ. Kienu hemmhekk fil-bitħa jew fit-tempju. Imma ma kienux jemnu. U jien ukoll nista' nkun fuq l-artal jew fil-knisja jew fuq ir-reġistru tal-Magħmudija, imma mbagħad ngħid jien nemmen fis-seba ta' Alla. Li libisni bil-qawwa tal-għoli. Jiena nemmen fil-grazzja. Jiena nemmen fl-Ewkaristija. Jiena nemmen li dak kollu li nagħmlu mal-oħrajn inkunu qed nagħmluh ma' Kristu. Biċċa ħobs ta' tsilma friska. Jiena nemmen fil-qawwa tal-Ispirtu tal-Alla li libbes lill-Verġin imbierka. Ejja Spiritu Qaddis, dak is-seba ta' Alla, dik lejt moħbija, dik il-grazzja, ħalli issa hekk tkompli tħejjina għall-festa ta' Trinità Qaddisa, il-Missier l-Iben u l-Ispirtu, il-qawwa tiegħek. Missier Qaddis nitolbuk għall-Papa Leon, għall-Isqof tagħna Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li se jippritkaw fil-jum tal-mulej. Nitolbu kollha għal żewġ żgħażagħ li fit-19 tax-xahar ta' Ġunju se jiġu ordnati djakni. Nitolbu għal seminarista Fabio mill-parroċċja ta' Żebbuġ u s-seminarista Anthony Joe mill-parroċċja tax-Xara. Kompli jagħti lill-Knisja tiegħek il-vokazzjonijiet. Nitolbu ismana. Ejjew nitolbu għal paċi fil-qalb minn das-santwarju. Kemm qlub feruti, kemm qlub imweġġax il-bot mill-grazzja tal-Alla. Nitolbu għal paċi fil-familji, kemm inkwiet fil-familji, fid-dinja, kemm gwerer, kemm ġlied. Spiritu Qaddis, għatina l-frott tiegħek, id-don tal-paċi, nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, f'dawn l-aħħar mumenti tax-xahar ta' Mejju iddedikat lill-Madonna, nitolbu għal-marit ħafna morda fir-ruħ u l-ġisem biex da s-santwarju jibqa' jkun il-post tal-qrar, tal-rikonċiljazzjoni, jiġifieri tal-ħbiberija tal-bniedem ma' Alla. Il-Madonna li twassalna għand Ġesu. Ejjew nitolbu għal-marit, il-professuri, it-tobba, n-nurses, kemm għandna nies fid-djar tal-anzjani jieħdu ħsieb il-marit, kemm għandna fid-djar nies iduru bl-anzjani u l-morda
Ek nitolbu għalihom, nitolbu għal-morda kollha, dawk li se jgħaddu il-ġurnata tagħhom fuq is-siġġu tar-roti, nitolbu ismana għal-mejtin tal-familja Buttigieg, familja Powell, dawk li mitilhom xi ħadd dal-lejl il-mejtin li għaddew, jiġifieri raw il-wiċċ ta' Alla fl-aħħar sigħat. Ek nitolbu biex il-bambin jagħtihom il-premju tal-ġenna, nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla Missier illi jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tagħna, ibdilhom f'misteru ta' salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija, Omm il-Knisja, nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar fl-opra tal-fidwa bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Infaħruk, inberkuk, inxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġini li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita, tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek qaddis. Osanna fl-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalik nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħaj qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara l-ikla, ħal-kalċi reġa' il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu mulej. Ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-mejtin tal-familja Buttigieg, Adam, Joseph. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Appostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hawnhekk għandna l-Ġesu bis-saħħa ta' min? Tal-bnedmin jew bliet ta' Alla, bis-seba ta' Alla. Fl-Ewkaristija għandna din il-preżenza. Għatina d-don tal-fidi, missierna li inti fis-smawiet. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim l-għaqda li jintrid fi li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
l'adrus, din qalbna nitur. O sagrament bitħejjija s-solennità ta' Trinità qaddisa, irroddu ħajl l-Alla għal dit qarbina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu, mulej intaqqatna mal-poplu tijak li fdejta għalik għal dejjem, waqt li niċċelebraw it-tifkira ta' ibnek, għatina l-ġieħ li nimtlew bil-grazzja tijek, saħħaħna dejjem fis-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Waqt li nawguralkom ġurnata faqda mal-grazzja ta' Alla bl-interċessjoni tal-Madonna ħanitolbu 3 Ave Marijiet, għax hekk talbet il-Madonna lil Karmni Grima għal dawk il-morda fid-djar u fl-isptar, partikolarment għal dik it-tarbija ċkejkna, għal dik il-persuna li se tirċievi riżultat fuq saħħitha u tant petizzjonijiet li jħallu l-pellegrini kull meta jiġu f'riġlejn il-Madonna ta' Pino. Għal min minkom wara jkun jixtieq jidħol fil-kappella se nagħmlu tal partikolari għal ftit mumenti f'riġlejn l-artal, f'riġlejn il-kwadru minn instema l-leħen tal-Verġni Mbirka. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Żewġ affarijiet. Għada l-orarju tal-Qudies ikun fis-6:15, 8:30, fl-10, 11:15 wara nofsinhar fil-5. Imbagħad ikun hawn l-adorazzjoni bir-rużarju u l-barka sagramentali. Qed nagħmlu appell biex nies jenuna fl-akkoljenza, jiġifieri nies li joffru sija jew sagħtejn fil-ġimgħa, volontira, lajċi, biex jgħinu lilna s-saċerdoti u lis-sisters biex nilqgħu l-pellegrini, nitqasmu matul il-ġimgħa, anke kif tkunu pensjonanti, ma jimpurtax. Ħallu isimkom kif għamiltu l-bieraħ fil-ħanut tas-souvenirs u kif nikkuntattjawkom, mobile number kif tixtiequ jew email. Ukoll ejjew nagħmlu ewer iktar in-nies ħalli il-mobile ikun silenzjuż, mitfik jista' jkun waqt it-talb, waqt il-qudiesa, anke waqt l-adorazzjoni, anke meta nidħlu fil-kappella jew fil-knisja u dal-avviż ma joċċa għal hawnhekk biss. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, tagħna Marija, o kemm dolejju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ
قوية دي الكلمة من قلبنا بالتامة